Jina Carlos Farrugia u dawn huma d-design sekonda tiegħi. Karattru teħxu tinterpretaħ jew toħolqu. It-tlieta li huma f'daqqa teħxu tinterpretaħ importanti u toħolqu importanti wkoll. Minnajru ma tagħmel xejn, it-tlieta li huma karattru ħanin jew karattru kattiv. Kattiv. Vera magħruf bħala Kristu, ma kattiv sabiħu jis. Issa, l-interpretazzjoni ta' Kristu għalfejn, għax kellix ħarit bilu l-ħija. Mela, film jew serje l-aktar favorit, serje dal-aħħar irġajt bdejt nara anzi rajtu kollu romanzo kriminale, film The Godfather, it-tlieta li huma ma jeli bomħat. Issa, kieku kellek taħdem parti film kbir li mikun. Musa najt Jesus of Nazareth, għax jessat nixieħ għalieħ, parti film kbir, parti film kbir, Top Gun, Top Gun, il-ġdid. Xinu l-ikbar nuqqas u l-akbar preġju fl-attur Malti, l-ikbar nuqqas li għawmin li għax jitallem il-lines blammenti jaqra erba' lines għallura jissejjaħ attur. Le, l-ikbar preġju huwa li għalkemm aħna limitati, però l-attur Malti jaħdem ħafna wara l-ħin tiegħu jaħdem ħafna he gets out of his box biex ngħidulek biex jagħmel l-interpretazzjonijiet tiegħu atturi tajbin hawn ħafna u Malta, imma kulħadd trid jitgħallem li attur taħdem u tistinkha lih.